journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' Sant'Antonin ta' Padova, saċerdot u dottur tal-Knisja. Sant'Antonin twieled fl-1195 ġewwa l-Portugal, Lisbona, imbagħad wara li sar saċerdot daħal mal-Patrijiet Minuri, kellu l-ħsieb li jmur l-Afrika bħala missjonarju ma batuh minflok l-Italja, Franza u l-Italja. U baqa' magħruf ħafna għal kliem tiegħu ta' għerf kbir u kemm hemm nies biex jersqu lejn Alla. Miet fl-1231. Tolbu llum Sant'Antonin biex aħna wkoll narfu dejjem l-għerf tal-kelma ta' Alla f'ħajjitna u nħallu din il-kelma tmexxina fil-ħajja tagħna ngħixuha b'mod sħiħ biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti ridt li l-poplu tiegħek ikollu f'Sant'Antonin ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fi ħtiġijiet tiegħu. Għamel li hu jqaf dejjem magħna u jbedla minn kull hemm ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sida li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl l-Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna għandna t-teżor f'ġarar tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu magħfusin, iżda maħniex matnin. Imħassbin iżda m'għandniex qalbna maqtuha. Ippersegwitati iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu. F'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu. Biex il-ħajja ta' Ġesu wkoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi
li fuq u hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil Mulej Ġesu lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Lilek noffri Mulej sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. Flimkien, lilek noffri Mulej sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. Bqajt nemmen imqar meta għad jien imdejjaq ħafna. Jiena għad fin-niket tiegħi qarriequ kull bniedem. Flimkien, lilek noffri Mulej sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. Għażiża f'għajnejn il-Mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Iva Mulej, jiena għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbiet tiegħi. Flimkien, lilek noffri Mulej sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. Lilek noffri sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. U isem il-Mulej insejjaħ. Intemm lill-Mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollu. Flimkien, lilek noffri Mulej sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. Iddu fid-dinja bħal kwiekeb u sommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra u armi għal-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek, milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija jgħalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armi għal-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek, milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqalu koll min jibgħat il-martu jkollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju. U min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Tilabx man-nar. Dan huwa parir li ħafna minna żgur smajnieh. Xi mument jew ieħor f'ħajjitna hawn min iżid jgħidlek jekk tilab man-nar fl-aħħar tinħaraq. U Ġesu illum qed jagħti dan wieħed mill-messaġġi din is-silta li għadna kif smajna. Meta hawnhekk Ġesu jitkellem darbtej fuq dak li hu għalina okkażjoni ta' dnub u jgħid li rridu mal-ewwel nieħdu azzjoni biex ma nħallux it-tentazzjoni tal-ibna. L-ewwel ħaġa li tinnota fil-kliem ta' Ġesu u kemm huwa ċar u li Ġesu iridna dejjem nagħmlu distinzjoni bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin.
u nsejħu il-ħażin bismu. Aw Ġesu meta jitkellem fuq l-adulterju qed jitkellem fuq kmandament ta' Alla u qed jgħid la tagħmilx adulterju. Huwa ċar. Ma jgħidx Ġesu jekk inti taħseb li għandek tagħmel adulterju nirrispetta d-deċiżjoni tiegħek. Jew jekk tħoss il-bżonn ta' adulterju min jiena biex ngħidlek le. Ma jgħidx hekk Ġesu. Jgħid la tagħmilx adulterju. L-adulterju huwa ħażin. U napprezzaw kemm huwa importanti li aħna nkunu ċari, anki għaliex illum taqra kultant min għalih l-adulterju huwa stil ta' ħajja, kważi jgħid aħjar hekk. Ġesu qed jgħid l-adulterju huwa ħażin. Anzi jgħid iktar minn hekk, għax jgħid mhux biss li wieħed imur mal-mara ta' ħaddieħor jew ir-raġel ta' ħaddieħor. Ma qed jgħid anki fil-qalb jekk aħna inħallu x-xewqat tagħna jirkbuna u jikmandawna. Mhux qed jgħid Ġesu meta tgħid tixtieqha mhux qed jgħid għax jgħaddi ħsieb jew xewqa tibqa' għaddejja, ma meta il-ħsibijiet tagħna jew ix-xewqat tagħna imexxuna huma u jikmandawna. U nibdew naħsbu f'ħafna affarijiet. Tgħid Ġesu hemmhekk ukoll ħażin. U ninnutaw għalhekk Ġesu li qatt ma jniżżel l-istandards morali tiegħu biex speċi għax in-nies taf inti qed jaħsbu differenti llum u iva ħatgħaddi din. Ġesu jagħmel il-kontra. Qed jgħid x'kienu jaħsbu dak iż-żmien u qed jgħid jesiġi iktar minn hekk. U qed jagħmel dan propju mhux biex iżid xi piż fuqna, imma biex aħna ngħixu tassew ħilsa, mhux bil-ktajjen li jorbtuna. Fil-fatt, għalhekk imbagħad Ġesu jgħid ħaġa illi tolqotna mill-qrib. Meta jsemmi jekk għajnejk il-leminija jew għalik okkażjoni ta' dnub aqlaħħa barra u għarbi għarbot minnek. U l-istess jgħid idek il-leminija għalik okkażjoni ta' dnub aqtaħħa barra u għarbi għarbot minnek. U kliem jibes li ma jfissirx li aħna nibdew naqtow u naqtow biċċiet minn ġisimna u nagħmlu ħsara lil nfusna. Aħna nafu li Ġesu iridna nirrispettaw il-ħajja tagħna dejjem. U qatt ma nagħmlu ħsara lil nfusna. Imma hawnhekk qed jgħid Ġesu ħaġa oħra. Qed jgħid li jekk inti tirrealizza illi ħatwaslek għad-dnub l-azzjoni dak li qed tagħmel. Ieqaf mal-ewwel. Tilabx man-nar. Ħalli mhux dak li ma tixtieqx imbagħad iseħħ il għaliex l-affarijiet jiġru bik. U nafu kemm hu importanti dana. U Ġesu hawnhekk isemmi l-id u jsemmi l-għajn u aħna nistgħu nsemmu l-ilsien u nsemmu eżempji oħra kemm importanti li aħna nkunu ikonna l-qawwa li jagħtina Alla li ngħidu daqshekk irridu nieqfu. Pereżempju, Ġesu jsemmi l-id. Kemm issir ħsara llum kif wieħed jibgħat messaġġ u kultant fuq il-midja soċjali wkoll mal-ewwel messaġġ bla ma jaħseb jaqbad idu jagħmel koċċittri u bagħat il-messaġġ li jista' jkun li jagħmel deni flok ġid. L-istess jekk insemmu l-ilsien aħna kemm issir ħsara kultant bil-sien. Iweġġgħu in-nies, jitkissru familji, toħloq malafama, tkasbar id-dinjità ta' ħaddieħor. Għalhekk Ġesu qed jgħid
Irridu nirrealizzaw dan. U li qed jgħid Ġesu huwa importanti għax qed jgħid aħna responsabbli aħna tagħna nfusna. Kultant jiġri li inwaħlu f'ħadd ieħor għall-ħażin tagħna, ngħidhomx minħabba dak jew minħabba dik ġalitni insempel, ġalitni nagħmel hekk. Ġesu qed jgħid ħares lejk innifsek. Ara dak li jmexxik fil-ħajja tiegħek. U qed jgħid dan għax iridna ngħixu ħilsa. Mhux inħallu dak li aħna nħossu fina imexxina hu. Dal-kliem huwa importanti, però nafu kemm għandna bżonn għajnuna ta' Alla biex ngħixuh. U għalhekk dak li smajna llum fl-ewwel qari fit-tieni ittra ta' San Pawlu l-Korintin meta jgħid aħna għandna t-teżor f'ġarar tal-fuħħar. Għandna teżor il għaliex Alla tara l-grazzja tiegħu f'ħajjitna imma huma ġarar tal-fuħħar. Nitolbu llum il-mulej biex jgħinna nożżu dejjem dan it-teżor, il-grazzja tiegħu fina u jgħinna wkoll biex jibqgħu sħaħ il-ġarar tal-fuħħar. Resqu t-talbit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova għina mulej biex aħna narfu l-erf tal-kelma tiegħek f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa mulej għatihom id-dawl u l-erf tiegħek u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vittmi tat traġedja tal-ajru li ġrat fl-Indja għalihom għall-familji tagħhom u għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor ukoll milquta minn traġedja fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal dawk li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-vjolenza, tat-tkasbir, tad-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek f'ġeħ Sant'Antnin ta' Padova biex ikun ta' glorja lik u ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Ġek sewwa u xieraq.
Sewwa u xieraq tas-sewmu li jmissir qaddis alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennullek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġim Qazzo, Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' Sant'Antnin ta' Padova u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna d-nubietna bħal ma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema fit-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova, għamel li naraw fil-għena ta' dejjem il-ħwejjeġ qaddisa li f'din id-dinja niċċelebraw taħt il-velu tal-misteru bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bil-ma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu
hija kapaċi titrasforma il-momenti li żjed ikkumplikati u l-momenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Nofru dan il-rożarju llum għal-vittmi tal-traġedji, tat-traġedja tal-gwerra u traġedji oħra u għal-familji tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneralwih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għere l-araq tad-demm. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema għakda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneralwih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarista minna tal-infern, u ġenera weħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fossi nisam berek kifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kiber kinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lil-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenere u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-reba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u l-daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lil-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenere u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo orina rinti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin.
itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddesin kollha, itlob għalina, sultana mnisra minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju itlob mqaddes, għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, ħenna għalina, itlob għalina għaddisom Malla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddija tijek mulejana nitolbuk, Ningawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlagwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, iħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeolata Pisani, itlob għalina, Sant'Antonita Padova, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.